Is-sewwieqa li għaddu mill-pjazza ta' Raħal Ġdid esperjenzaw bidla fir-rotta e kif issa daħal fażi oħra l-proġett li għandu jagħti dera ġdida lil din il-pjazza biex fi żmien mhux imbiegħed tkun fost l-isbaħ f'pajjiżna. Fit-tieni għodwa li fihom kienu qed jintużaw l-arranġamenti l-ġodda tat-traffiku, iltqajna fuq il-post ma' Kevin Zara, manager fi ħdan Transport Malta, li jassigura li l-impatt fuq min juża t-trasport pubbliku jew min juża l-karozza privata tiegħu se jkun mill-inqas. Pereżempju dawk li jkunu ġejjin mill-inħawi taż-żejtun u l-Gudja għal Raħal Ġdid mhux se jsibu ebda differenza fir-rotta tagħhom. Dawk il-karozzi li ġejjin min-naħa tal-Kottonera, dawk id-differenza tagħhom ħatkun li kif jasal qudiem ir-roundabout ta' Muran, flok jibqa' diħel bil-Kospikwa Road tal Raħal Ġdid, dawk iridu jinżlu mill-Bennina għal roundabout ta' fejn Zabbar Road u minn Zabbar Road jidħlu għall-pjazza ta' Raħal Ġdid. U mbagħad kif jasal pjazza ta' Raħal Ġdid ma jistax idur mal-Central Strip li kien hawnhekk ġol pjazza u jrid tibqa' nisel dritt u jitabbew minn qudiem l-istage jew jinżlu qudiem l-istage ta' l-assa tal-Pulizija. Passiġġieri u sewwieqa mill-inħawi ta' Zabbar u it-Tilgħin ukoll mhux se jaraw differenzi kbar. Dawk differenza tagħhom ħatkun illi kif jasal il-pjazza ta' Raħal Ġdid qabel kienu jduru ma' Central Strip li kien hemm fin-nofs, issa jridu jibqgħu minn Zabbar Road jibqgħu ħirġin tal-Valletta Road. Biss nies m'għandhomx għalfejn imorru fi Zabbar Road biex jitilgħu lura u ma ġejjin mill-belt biex jitilgħu lura lejn Zabbar jew lejn Kottonera. Tal-Kottonera going back jiġifieri mill-Valletta sejrin lejn il-Kottonera xorta tidħol hawnhekk u xorta ħatgħaddi minn Kospikwa Road. Fl-istess ħin waqfa tal-karozza tal-linja waħda biss ġiet sospiża dik tal-pjazza stess. Persuni li kienu jiddependu minn din issa jistgħu jużaw il-waqfa ta' quddiem iċ-ċentru tas-saħħa jew ta' faċċata tal-ħabs. Zara qal ukoll li Transport Malta ħadet kull miżura biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm konġestjoni tat-traffiku. Traffic lights innutajna illi kull wieħed kull persuna li jiġi biex jaqsam kif jafas il-buttuna biex jaqsam. Il-traffic lights kienu jobdu mill-ewwel after a few seconds u jxelu mill-ewwel. Innutajna u emendajnihom għamilnihom every 3 minutes kif jafsuhom jaf every 3 minutes kif taraw ġifieri l-impatt ma tantx huwa mhux kbir ġifieri ma xejn. Dawn ir-rotot se jibqgħu fis-seħħ sakemm jitlesta l-proġett tal-pjazza ta' Raħal Ġdid u għalkemm kollox huwa ppjanat b'reqqa li wieħed jevita ż-żona jekk mhux bżonn li jgħaddi minn hemm u għaddejjem irrakkomandat.